Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li Gvern Laburista ħal proposta tal-Partit Nazzjonalista meta ħabbar li se jagħmel vapuri ġodda biex isaħħaħ il-konnettività bejn il-Gżejjer Maltin. Dr. Borg sostna li l-Prim Ministru Robert Abela issa ntabaħ li kellu jżid il-vapuri lejliet l-elezzjoni minkejja li l-Partit Nazzjonalista ilu jitleb għalihom 13-il sena. Għalli jimnalla kien Gvern Nazzjonalista li fil-passat ġab 3 vapuri biex jaqqat lil Malta Għawdex, kontrarju għal dik li għamlet amministrazzjoni laburista bil-kirja tal-vapur Nikolaus. F'attività politika l-ħadd filgħodu fiż-Żejtun tkellem dwar governanza tajba, speċjalment fl-infiq mill-fondi pubbliċi. Intant ħabbar li Gvern Nazzjonalista ma jħallix li l-poplu jitkarra pal-mediċini tal-kanċer mill Malta Community Chest Fund iżda jagħmilhom aċċessibbli mill-formularju. Għalli bekk il-Malta Community Chest Fund ikollha piż inqas u tkun tista' tgħin persuni b'kondizzjonijiet oħra. Irrifera l-mediċini ġeneriċi u l-mediċina PrEP li tgħin fil-ġlida kontra l-mard trasmess sesswalment u li Gvern Nazzjonalista se jagħmilha b'xejn għall-poplu. Mistoqsi dwar il-proprjetà f'Malta Dr. Borg rimarka li Robert Abela jinsab maqtuħ mir-realtà meta qal li 9 minn kull 10 żgħażagħ huma sidien ta' darhom. Għalli din mhix realistika meta statistika riċenti tindika li l-prezz medju ta' proprjetà qed jiswa mal-400,000 euro, ċifra li fisser bħala għolja meta wieħed iqabbel mal-pagi f'Malta. Għalli din ġiet b'riżultat ta' tkabbir ekonomiku li fi kliemu ma ħares lejn viżjoni fit-tul u l-pis li kien se jitfa' fuq l-infrastruttura tal-pajjiż. Dwar l-ekonomija sostna li Malta għandha opportunitajiet varji biex toħloq setturi ġodda u ssaħħaħ dawk eżistenti, fosthom dik marittima. Għalli Gvern Nazzjonalista jinvesti f'proġetti infrastrutturali biex bastimenti fil-Mediterran jieqfu Malta għal fiwil. Żied li biex din issir irid ikun hemm rieda politika u viżjoni fit-tul li qal kif sar fis-settur tal-avjazzjoni taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Irremarka dwar kwalità ta' ħajja ħjar fosthom bi spazji ġodda għal familji biex iqattaw aktar ħin flimkien. Għalli f'dawn l-aħħar xarejn il-Prim Ministru wieħed diversi żoni biex jiġu trasformati fi spazji pubbliċi. Irremarka iżda li fil-waqt li qiegħed iwiegħed fatwalment dawn il-proġetti mhux isiru. Għalli fil-waqt li jixtieq li jara aktar spazji miftuħa, fil-budget m'hemm ebda referenza għal White Rocks. Kompla li hemm bżonn li tingħata definizzjoni ta' Park Nazzjonali għax din skontu tista' tfisser diversi affarijiet. Għalli l-Partit Nazzjonalista jappoġġi lill gvern f'dawn il-proġetti meta tingħata definizzjoni ċara, isir budget għal proġett u jkun hemm data ta' meta se jitlesta il-proġett. Tem li wedit bħal dawn mhux se jittieħdu bis-serjetà minħabba proġetti passati bħal dak ta' Taqali li sewa lill poplu ma' 300,000 euro u ma jistax jitgawda kif pjanat.